F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħanospita waħda mill-ikbar ismijiet fl-isport Malti, Janet Richard. Fl-atletika Janet għamlet kisbiet importanti ħafna, medalji, prestiġjużi, records nazzjonali. Janet titkellem kif għalija huwa iktar ta' onur fil-kisbiet li jindaq lin-nu Malti milli tieħu l-medalja id-dar. Il-lob tal-pajjiż iż-żgħar li jmiss se jsiru f'pajjiżna minn hawn ftit ta' xhur oħra, ftit iktar minn xarej. Il-ġimgħat li ġejjin għal Janet, x'ifissru, kif qed tipprepara ruħha għalihom. Niltaqgħu ma' Janet minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ħamis 16 ta' frar. Nfakkarkom li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi tkunu tistgħu issibbu d-dettalji kollha u l-metodu kif tipprepara dak li qiegħed nippreżenta lill-mistiedna tiegħi f'dawn il-ġranet. Għalhekk idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u hemmhekk issibu d-dettalji kollha. Fadal ftit iktar minn 14 il-ġimgħa biex jibdew b'mod uffiċjali il-lob tal-pajjiż iż-żgħar 2023 li ser isiru f'pajjiżna. Il-mistiedna tiegħi tal-lejla qiegħda tistenna b'mod ħerqan it-28 ta' Mejju. Nilqa' miegħi lill-atleta Janet Richard. Hello Janet. Hello. Sera tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, waslet Janet Nel. Fil-każ ħodha miegħek bħala maskot issa l-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Janet, għandi bżonn ftit dettalji biex inżommu ma' tradizzjoni ta' prime time. Isem ikun jom? Janet Richard. Janet Richard. Data ta' twelid? 3 ta' Lulju, 1998. Ħataqqat kwarta seklu. Iwa, ma fl-Lulju li ġej. Fejn inti mwilda? Birkirkara. Birkirkara. Residenti? Birkirkara wkoll. Professjoni? Bħalissa atleta. Atleta. Janet, kif qed tħares lehom hekk daw il-ġranet li ġejjin, daw l-14 il-ġimgħa li għad fadal għall-lob tal-pajjiż iż-żgħar? Hija ilhom ġejjin ħafna. Ilna xi sentejn ngħidu issa 2023 ħajkollna l-logħba u Malta ma ngħidu hija fadal imma issa li ftit xhur oħra, ftit ġimgħat oħra fl-aħħar ħanibdew il-games ħajkollna l-opening. Vera qegħdin irrankati bħalissa training non-stop u vera titati biex nibdew. Janet, it-tim tal-produzzjoni ta' Prime Time tul il-ġimgħat li għaddew għamel riċerka intensiva fuqek, għalleb ħafna fl-albums tiegħek, għamel ħafna kuntatti biex ikun jista' jġib l-informazzjoni u llum ħanuruk naqra ritratti tiegħek mhux ħażin, ritratti li żgur ħajqabduk nostalġija, ħajamluk kburija tal-kisbit li għamilt fl-atletika, però fuq kollox għal kull ritratt li naraw nixtieq nisma' l-istorja u x'memorji nqanqlulek dawn ir-ritratti. Naraw l-ewwel ritratt? Tlaqna. Nista' kummenta xi ħaġa fuq dak ir-ritratt, wieħed minn dawk ir-ritratti li meta narah qabbadni l-bart. Ma isu l-bieraħ, vera isu l-bieraħ. Dak konna qegħdin il-European Championships, konna qegħdin Munich, u kienet l-aħħar kompetizzjoni tas-season. Kelli season vera twil u like anka mentalment kont vera jgħid għax kont għamilt season sħiħ niġri qisu l-istess ħinijiet. U tant kont qed indaħħal ħin u xogħol fi training li isni ddiżappuntajt ruħi naqra b'dawk il-ħinijiet. Ma kienx ħin ħażin. Ma tistax tagħmel pass il qudiem. Kont naf li nista', ma kienx qed issir. U mort għal di l-aħħar tal-liqa u tant kont relaxed qiegħda l-European Championships, vera ħanipprova napprezza dan il-mument u ġast ħaniġri. U x'ħin ġrejt u rajt dak il-ħin ġast vera emozjonajt ruħi għax dak ix-xogħol kollu li għamilt ma kienx għal xejn u hekk sirt l-ewwel
atleta mara li nżilt taħt il-54 seconds, ġifiri vera kien moment ġas speċjali għalija u għet. U għawek qed naraw il-filmat fejn l-emozzjonijiet tiegħek kollha ħarġu. Ija. F'liema moment sir taf bil-kisba tal-ħin li għamilt, bil-rekord li għamilt. Għax dak jibdew tilejn il-ħinijiet bil-mod, ġifiri jena vera dom temmek. Għallewel vera ma konċ naf il-ħin li għamilt u kont naf li ġrejt tajjeb għax ħassejt li qassam ta' sew it-telliqa. Imma mbagħad xejn beda tilejn il-ħinijiet bil-mod għattejja ġejti għaj u fl-axħar meta ġi ġast marriċ nemmen. Għallewel ħsibtet da żball, żgur. Ħajjajdu li kien hemm xi glitch fil-ħin u ħajjajdu li kien żball. Imma mbagħad xejn għadda l-ħin qalu li le dak rekord ġast infqajt nibki, ċempilt il-coach, ċempilt il-mami, vera, xaħġa li mjaħan insaqat. Għanna ritrattiħor, ġen, naraw flima sena ħammorru, flima memorja ħammorru. Tlana. U hemmhekk rajna ritratt vera kont dik żgħira f'dak ir-ritratt, ir-Repubblika Ċeka. Kelli 13 sena hemmhekk. Kont għadni kif bdejt l-athletics u kemm għamilt kompetizzjonijiet, forsi għamilt xi 5 dak iż-żmien u qaluli intażilt biex titla' tirrappreżenta l-matram x'inhu jien ta' 13 sena. Imma tlajna grupp u irnexxi li nirbaħ l-ewwel medalja internazzjonali tiegħi, irbaħt il-bronz fi 300 metru. Ta' dik l-età, ta' 13 sena, kont timmaġina li l-futur tiegħek, il-professjoni tiegħek ħassir l-atletika? Le, laqas xejn. Għax dik kienet xi ħaġa ma kont isu passatemp iktar milek. Kont naf li inħobb l-isport u inħobb niġri, rajt li forsi kelli futur fih, imma definitely ma kontx nara li ħankun fil-pożizzjoni li qiegħda llum. Għandni iktar memorji u iktar ritratti. Ħanaraw. Ġen, għallibna ħafna. Fittixna ħafna ma ritrattijak bit-toga, ma stajniex insejbu. Għax memx. Ma jeżistix. Ma jeżistix. Għaliex? Jiena gratwajt waqt il-Covid, ġifiri dik literalment għajtu l-na biex immorru niġbru d-diploma, ma kienx hemm ċerimonji xejn. U mort biex niġbor id-diploma u vera kienet anticlimactic. Għax wara dak ix-xogħol kollu 3 snin teżi, stress, biki, mbagħad ġast mort u għad-diploma. Imma mbagħad għamlulna ċerimonja, imma tant kien talaq lil-buzz. Li ġast marriċ. Ġen, inti gradwata fil-psikoloġija. Ija. Min tant karrieri għalfej għażilt fil-psikoloġija. Dejjem konna flirt nidħol f'professjoni li ngħin lin-nies. Għall-ewwel forsi mediċina, imma ħabba training isni ma tantx rid għax kont naf li ħatkun diffiċli ħafna biex nibbalanċja tnejn. Rid nidħol fil-psikoloġija, rid nispeċifika fil-educational psychology għax vera nħobb naħdem ma' tfal, speċjalment ma' dawk li għandhom xi diffikultajiet, learning disabilities u anka physical u intellectual disabilities. Minn dejjem kont rid naħdem ġo dik il-professjoni. U anka il-mammi tiegħi influenzatni ħafna għax taħdem f'dak is-settur ukoll. Ħafna tal-opinjoni li l-istudju tal-psikoloġija huwa studju kumpless u komplikat. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Iwa. Imma għandek ħafna fej tispeċjalizza, ġifieri, huwa vast ħafna, ġifieri mhuwiex ġast għax inti meta tgħid psychology taħseb inna f'dawk li jaħdmu Mount Carmel jew hekk, imma le hemm ħafna fejn tista' tiftaħ, hemm anke sport psychology wkoll fejn tista' tispeċjalizza, ġifieri mhuwiex ġast dak li tara fuq it-television. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredjenti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Ġen, wasal il-ħin biex naraw iktar ritratti. Ir-raba' ritratt tal-lejla. Alright.
Birmingham 2022, is-sajf li għadda. Ija. Esperjenza mill-isbaħ. Għattajna ġimatej hemmhekk Birmingham training u nikkompetu. Daw kienu l-Commonwealth Games, u xek? Commonwealth Games, hija telgħu ħafna sport differenti u tal-atletika tlajna 4 nisa, tlajna tar-relay. Imma kulħadd kellu l-event individwali tiegħu wkoll ġifri. Fuq Facebook inti fawissu kummentajt ktibtek love breaking records with these girls. Ija. Għas ksirni, għas nafkom xi 3 darbiet ksirni ħinna xini. F'tem ta' 15. Mhux fi 15, fis-season kollu. Iġveri irnexxilkom tiksru rekord 3 darbit ta'kom infuskom Ija. fl-istess season. Ija. Team vera tal-bliħ, like vera nieħu gost niġri magħhom dan nisa għandhom talent kbir. U l-ħaġa li aħna kollha għandna l-events individwali tagħna, eżempju jiena nagħmel 400 metru, għandna long jumper, 100 meters, 200 meters, ġifieri mbagħad kollha ninaqdu għal din l-event vera xi ħaġa vera sabiħa. Dak titkellem li waħda mill-iktar affarijiet spettakolari li kien fil-Commonwealth Games kien is-support fl-stadium. Illallu. Tal-bliħ. Għax aħna hawnhekk imdorrin forsi jiġu l-parents u l-coaches imma ma tantx ikun hawn nies. Li tmur hemmhekk u jkollok stadium ippakkjat nies u laqas tkun tista' taħseb like tisma' lilek innifsek titkellem dak it-tip xi ħaġa vera amazing. Però mbagħad l-atmosfera tinbidel f'ħakkatajn meta jkun wasal il-ħin biex tibdew. Eżatt, għax inti meta tkun ħadd tidħol fil-starting blocks, l-officials jgħidu l-kulħadd joqogħdu kwiet u jkun hemm silenzju perfett, tista' tisma' hekk like l-inqas ħaġa. Il-fatt li jkun hemm ħafna kwiet mhux iktar ta' tensjoni imma mbagħad. Iva. Iva, fil-li jkun hemm ħafna storbju mbagħad silenzju hija tħossek dik l-ansjetà ma ansjetà sabiħa. Ġennet, ħammorru għal-waqfa żejra ta' riklami. Kif niġu lura ħankomplu naraw ir-ritratti, fost l-oħrajn ħan naraw ritratt b'ħafna ġenerazzjonijiet ta' Richard. All right. Tlaqna ftit riklami. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Total Tools, super on quality, super on price. Cordless drill 20 volts bl-impact function, complete basket, żewġ batteries, charger u 50 biċċa aċċessorji għal prezz ta' €222. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital. Insalvaw u nipproteġu. Issa jmiss l-intervent tiegħek. Murat id-dim. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time, għadkom kemm il-ħaqtu moment rari li Nelly qiegħda mqajma mhux qiegħda rieqda bħalissa, imma minn hawn ftit ta' sekondi oħra mill-ewwel terġa' titlaq għajnejha biha. Waqt ir-riklami dejjem tqum, imbagħad kif naqbdu nitkellmu terġa' torqod. Illejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Janet Richard, waħda mill-ikbar ismijiet fl-isport Malti tul ix-xhur li għaddew għamlet kisbiet kbar fl-atletika, midalji, rekords nazzjonali u qiegħda tipprepara ruħha bil-kbir issa l-lob tal-pajjiż iż-żgħar. Qallibna ħafna fl-albums tiegħek, rajna ħafna ritratti u ħafna memorji differenti u wasalna biex naraw ritratti ieħor. Ħanaraw naqra l-memorji fejn ħajoħduna.
ġenerazzjonijiet differenti tal-familja Richard. Iwa. Kollha sportivi intom. Le, imma oħti kollha qegħdin fl-arti il-familja tiegħi li aħna sportivi jiena u oħti l-iktar. Oħtok Jacqueline. Oħti Jacqueline. Meta tkellimt ma' Jacqueline qalt li Janet tibża ħafna mill-insetti. Madonna. Veru? Qalt li darba miltilla ċajta bis-socials u tgħid paniku x'għamlet lek? Għabdet wirdina, jew asnaf x'kienet xi ħaġa u għamlita ġo pala u bdiet tiġri warajja mad-dar kollha jiena nwerża ommi tgħidilna l-qulu. Vera kienet imma jiena vera nibża mill-insetti anke xi ħaġa żgħirek like nemlu idejjaqni. Però jekk tkun qiegħda waqt tellieqa ikun hemm insett u ma jkunx hemm insett, letteralment ma tkunx taf hekk qiegħed hemm. Lew. Nimmaġinata tkun konċentrata li għaddiju l-insetti li jkun hemm li xorta teqpaddejja determinazzjoni li jkollok. Ġen, jinnawguralek ir-risq għall-lob tal-pajjiż iż-żgħar, jien ċert li ħatamel kisbiet sbieħ, fuq kollox kompli prepararu hekk kif qed tipprepararu hekk sabiex dak li tagħmel dejjem tkun għamiltu bil-qalb u b'sodisfazzjon. Grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt hawnhekk. Fil-fatt grazzi għal koljox għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' koljox authentic Greek yogurt biex inkun preċiż Hercules li huwa high in protein u ideali għal persuni bil-lifestyle tiegħek. Naf li tuża ħafna l-enerġija u għalhekk għalik berokka wkoll għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Grazzi għal yogurti ħatmur minn hawnhekk b'ħafna tomit tajbin għax għandna għalik te naturali biex tagħlaq il-ġurnata tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge li għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma high in protein minn dawk ir-riċetti li tajbin fit-toma però tajbin għalik ukoll. Grazzi ħafna u komplement tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal kontu miegħi llejla, grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ. Aħna ħaniltaqgħu għada u qabel ma nħallikom infakkarkom għada jibda l-Karnival ta' Malta u dil-ġimgħa tagħlaq il-kompetizzjoni tal-Karnival li għandna flimkien ma' Purina Proplen fejn rridu naraw il-klieb ta' testakom bit-tema il-Karnival. Ħanħalli fidejkom biex tużaw il-kreattività, ħanħalli fidejkom biex tużaw il-mobile tagħkom u t-teknoloġija, ibatu li ritratt tal-kelb u tal-qattus tagħkom bit-tema il-Karnival u dak ir-ritratt li tibatunna tistgħu toħorġu rebbieħa l-ġimgħa d-dieħla tkunu tafu mir-rebaħ. Sa dan tant nixtieqkom il-lejli tajb, grazzi tal-kontu miegħi u nixtieqkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.